Għandu 75 sena u ma jitlifx milli jsegwu partita mill-logħob tat-Tazza tad-Dinja. Lino Cortese iħobb il-futbol, tant li fis-sittinijiet beda drawwa li komplit ma' kull edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja. Fuq il-bejt ta' dar tiegħu f'Birkirkara idendel il-bnadar tat-timijiet li qed jieħdu sem. Jgħid li llum jakkwistaw mingħajr wisq problemi, fosthom għax hawn il-mezzi biex tixtrihom bl-internet. Iżda fis-sittinijiet ma kienx daqstant faċli. Ara kont nixxidra buna tagħhom lill-mara. Ħalli ħafna tgergeri ma kienet tagħmelhom li. Fis-sittinijiet? Fis-66 bdejt. Qabel kienu diffiċli, issa iżjed faċaxbu, tordnhom u tirġibihom. Iktar waħda li ta' tekked. Ebim, l-iżjed waħda jew tal-Arġentina, għax għandha ħafna stripes, jew tal-Afrika. Jirrakkonta li fis-sittinijiet lanqas kien faċli segwu l-futbol. Kien jirnexxielu biss jisma' xi kummentarju tal-partiti permezz ta' rediffusion u xi kultant minn fuq xi stazzjon tat-televiżjoni Taljan. Nisimgħuhom fuq ir-radio, jew inkelleti xi waħda r-rajk kien dak iż-żmien. Nisma'hom fuq rediffusion. Fuq rediffusion ejwa dik. Minkejja li t-tim favorit tiegħu l-Italja ma kwalifikax għal din l-edizzjoni tal-logħob tat-Tazza tad-Dinja qed jieħu pjaċir isegwi kull partita. Vera jkun hemm dik id-daqsxejn differenza bejn Taljan u Ingliżi, imma qatt kont nieħu pjaċir kieku qalaw l-Ingliżi għax almenu se qed insegwu l-Ingliżi wkoll. Hekk jilagħbu tajjeb jalla jirbħu. F'din il-fażi tal-logħob ma' kull partita li tgħaddi żarma l-bandiera tat-tim li jkun eliminat sakemm tibqa' bandiera waħda biss, dik tat-tim rebbieħ. Id-drawwa ta' Lino toħloq interess u kummenti minn nies ta' triq u l-ġirien. Għalih imma l-ewwel preferenza tibqa' dejjem il-bandiera Maltija. L-ewwel Malta hu, l-ewwel Malta. Anke jekk ma jilagħbu ma' xejn, l-ewwel Malta. Il-ground iħobb immur, qed tifhem. U dak il-pjaċir, mbagħad ifhimni żomm għal pereżempju l-Italja, żomm l-logħba tara dejjem u żomm l-aħjar l-lab. Bid-bissima għalinna li sakemm iċ-ċirkustanzi jippermettu, ser jibqa' jonora din id-drawwa li welletu. Għaliex għalih il-bandiera hija l-mod kif jiċċelebra l-akbar kompetizzjoni dinjija tal-futbol.